fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Merħba lil din iċ-ċelebrazzjoni biex nibdew fl-imkien għad-dawl tal-kelma tal-Alla, allura l-imħabba tal-Alla din il-ġurnata. Għaliex id-dawl tal-Alla huwa taġġid kbira lina, imma gwajja lina jekk nagħlqu għajnejna, jekk nagħlqu widnejna u jekk ukoll nagħlqu ħalqna. Nitolbu maħfra taħtijietna biex il-mulej kollu ħnina minna u aħna ngħixu dejjem fil-preżenza tiegħu. Mulej, int il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int il-ħobs tal-ħajja, Kristu ħnina. Mulej, int l-imħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-Udisa din nofruha għal Emanuel u Josephine Maġon u Filip. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija bl-emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Pawlu għaddej ta' Kristu imsejjaħ biex ikun apostlu maħtura għall-Evanġelju ta' Alla. Dan hu l-Evanġelju li Alla kien wiegħed permezz tal-profeti fil-Kotba Mqazza dwar Ibnu Kristu Sidna li skont it-tnissil tal-ġisem twilet minn nisel ta' David u skont l-Ispiritu Santu ġie rivelat bħala l-Iben ta' Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Bih aħna rċivejna l-grazzja tal-apostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi l-bnedmin fost il-ġnus għal ġeħ ta' ismu. Fosthom tinsabu intom ukoll imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu. Lil-maħbubin kollha ta' Alla li jinsabu Ruma imsejħin biex ikunu qaddisin. Grazzja lilkom u slem mingħand Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali nwieġbu fl-imkien għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-dreħ imqaddes tiegħu. Ngħidu għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Ngħidu għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarfa li ħorrat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Ngħidu għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Illum la twebsux qalbkom iżda jisemgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Vanġelu skont tal-Luqa. F'dak iż-żmien, meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal:
Nisel ħażin huwa dan in-nisel irid sinjal. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona, għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninive, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq, is-sultana ta' nofsinhar qatt tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkondannawhom għax iġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. Waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninive qatt iqumu ma' dan in-nisel u jikkondannaw għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona. Waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Kemm sabiħa din il-paġna tal-Vanġelu fejn Ġesu iċanfar il-ġenerazzjoni tiegħu, niesu, u fl-istess ħin ifaħħar lil dawk kollha li jindunaw bis-sinjali li Alla jibatilhom. Għax Alla jinqeda b'kull sinjal illi lanqas aħna nistgħu nosbru li ma wieħed imma żgur ħafna sinjali jibatilna biex iwaslilna il-messaġġ tal-imħabba tiegħu. U x'għamel Alla magħna? Beda bis-sinjal meta sejjaħ lil Abraham biex ikun il-missier tal-fidili kollha, tal-ġenerazzjoni kollha. U bl-għażla ta' Abraham u d-disponibilità tiegħu lejn is-sejħa li Alla l-missier għamel, seħħ din is-salvazzjoni li poplu kbir immens daqs il-kwiekeb tas-sema li mexxa wara il-mulej. Issa anki jaħnez sbieb, x'sinjal Alla jibatilna, jew inkella x'sinjal nitolbu lil Alla, għax ħafna drabi anki aħna fit-talb tagħna nippruvaw nifhmu il-pjan ta' Alla, ir-rida ta' Alla u ngħidulu xi trid, x'nista' nagħmel. U Alla jinqeda b'ħafna sinjali biex iwaslilna il-messaġġ tiegħu. Hawnhekk semmilna żewġ eżempju ta' dik is-sultana ta' nofsinhar li ġiet mill-bogħod biex tisma' l-erf ta' Salamun. Għalija l-erf ta' Salamun kien sinjal ta' Alla u għamlet dan il-vjaġġ biex tisimgħu. In-nies ta' Ninive ukoll għall-predikazzjoni tal-profeta Ġona ikkonvertew. U tafu forsi dik l-istorja ta' Ġona kif kienet, illi meta Alla sejjaħ lil Ġona biex imur jippredika il-konversjoni, ma rridx imur. Tant illi ħarab u xin kien qed jaqsam bil-baħar, inqalet mal-tempata kbira fil-qosor dawk qalu hawn Alla qiegħed jieħodha kontra xi ħadd minn tiegħu. U tefgħu x-xorti u waqgħet fuq Ġona, u hekk kien. U tefgħu il-baħar. Imma Alla permetta kif jirrakkont issa veru mhux imma dan ir-rakkont li ħuta kbira beletu u wara 3 ijiem reġgħet tefgħetu fuq l-art. U hemmhekk Ġona fehem illi għandu dik il-missjoni. Hekk għamel dar Ninive illi Alla kien kważi iddeċida li jeqrida minħabba id-nubet tagħhom, imma bil-predikazzjoni ta' Ġona ikkonvertew. U għalhekk Ġesu qal hawnhekk hawn min waqwa minn Salamun, hawn waqwa minn Ġona, u minnu dan is-sinjal huwa Kristu bil-mewt u l-qawment tiegħu. U għalhekk qal illi ebda sinjal lil din il-ġenerazzjoni misa jagħti jekk mhux ħlief Ġona, anzi dak li waqwa minn Ġona li hu Ġesu Kristu. U allura għallina għażjes
Is-sinjal tas-salvazzjoni huwa Kristu bil-misteru tal-Għid, il-misteru tas-salvazzjoni. U kif nistgħu ngħixu dan is-sinjal li Alla jibatilna? L-ewwel qed jridu niftakru li kif jgħidilna San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu, Alla tant ħab lid-dinja li bat lill-Ibnu. U dan Ibnu tant ħab lid-dinja li miet u qam għal redenzjoni, għas-salvazzjoni. Allura anki aħna irridu nistaqsu imma Kristu x'irid minni? U kif inkun naf? Kull jum ikena sitwazzjoni jew sempliċi, jew xi kultant anki iktar qawwija, u forsi nistgħu ninfixlu. Irridu nsaqsu eżesbieb, u dan naħseb li għal min huwa għalija personalment ir-riflessjoni fuq dan il-Vanġelu. Irrid nipprova illi kull sitwazzjoni dik ta' kuljum jew inkella sitwazzjoni partikolari, irrid nistaqsi mulej xi tridni nagħmel. U naħseb jekk impoġġu ruħna f'atteġġament ta' smieħ tal-vuċi talla, insibu risposta. U r-risposta mhijiex biss dik il-rassignazzjoni illi ħafna minna naħsbu iva hekk Alla jrid. Le. Alla jrid hekk, mena jien determinazzjoni, rida tajba, naċċetta, inħobba u nservija dik is-sitwazzjoni. Din hija rassignazzjoni, mhijiex rassignazzjoni passiva u iva mhux hekk irid Alla. Le. Alla jrid hekk, mena jien irrid hekk ukoll. Din hija is-sens ta' smieħ tal-kelma Alla, din hija s-sinjal li Alla jibatilna biex aħna nsibu is-serenità f'ħajjitna. Għax fl-aħħar mill-aħħar is-salvazzjoni tibda minn hawn, meta ngħixu fil-paċi ma' nfusna f'kull sitwazzjoni tal-ħajja. Għalhekk għalina il-qudiesa speċjalment anke ta' kuljum tista' tkun dawl biex narfu is-sinjal ta' Alla li jibatilna għal-ġittana. Għax Alla bħala misser ma jistax jagħtina affarijiet ħżiena. Veru li aħna dgħajfa illi mhux dejjem narfu għax xi kultant aħna rridu nagħtu lil Alla stuġurament ta' is-sinjal li rridu aħna, imma dak mhux sinjal ta' Alla. Pereżempju fit-talb. Aħna xi kultant ngħid jien illi mhux nitolbu lil Alla, imma kważi nikmandawh għammilli hekk, għatini din u l-bqija. Is-sinjal ta' Alla huwa li ħallina biex ibiddilna ħajjitna fejn determinazzjoni soda tagħna naċċettaw dak li Alla jrid minna għax dejjem hu taġi talina. Ejja eżies inħallu l-mulej bl-ispirtu tiegħu idawwalna biex ninterpretaw is-sinjali sbieħ li Alla jagħtina. U ngħid sbieħ għaliex kollu huma sinjali ta' ġid u ta' mħabba. Ġesu Kristu huwa dak li Alla bat biex jeħlisna. Jekk aħna nisimgħu leħnu inkunu ħilsa tas-sew, nitolbuh u ngħidulu eħlisna nitolbuk mulej, eħlisna nitolbuk mulej. Kun mulej mal-Knisja tiegħek biex fil-waqt li twarrab kull sinjal prestiġjuż tad-dinja, isserraħ il-missjoni tagħha biss fuq il-qawwa tal-verità tal-imħabba tiegħek. Nitolbu. Mulej, għejn lill-bnedmin kollha sabiex jifhmu li jien biss tista' tagħmilhom tassew ħielsa u kapaċi jgħixu bħall-aħwa ma' kulħadd. Nitolbu. Farraġ mulej lil kull min qiegħed ibati kawża tal-oppressjoni politika, tal-gwerer, ta' inġustizzji jew psikoloġika u għatihom il-qawwa biex jiksbu l-ħelsien tant mixtieq. Nitolbu. Mulej, għati li jenna li qed niċċelebraw din l-Ewkaristija
fidi kbira biex il-ħobs u l-imbit naraw l-akbar sinjal tal-imħabba tiegħek nitolbu. Nollu loħenna ma' ħafna pellegrini li jiġu f'dan is-santwarju, ħafna jitolbuna biex nitolbu għalihom, biex flimkien irresqu fidi it-talb tagħna, ħalli d-dawl tal-imħabba tagħna jigwidana fit-triq nitolbu. U ma nistgħux ma naħdmux illum fil-paċi fid-dinja illi hemm jidher sinjal ta' tama, speċjalment fil-ħelsien tal-ostaġġi li qed issir propju dan il-ħin. Biex il-mulej idawwal dawn responsabbli il-kapijiet tan-nazzjonijiet li forsi mhux dejjem jażlu dawk it-triqet tajba li jħarsu id-dinjità ta' kull poplu u ta' kull persuna. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo la luce del Signore perché ogni gesto, ogni segno che tu Signore ci mandi possiamo riconoscere come il segno più grande del tuo amore, perché ci ami e ci guidi. Preghiamo, nitolbu. Irresqu wkoll it-tal personali tagħna. U Alla li tkompli permezz tal-Knisja l-opera tal-fidwa ta' ibnek. Għati lilna li nissibħu miegħu f'dan il-pjan tas-salvazzjoni billi nagħtu xhieda tal-ħnina kbira li inti urejtna fil-misteru tal-Għid ta' Kristu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li bin nisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubita jtajtna dal-imbit qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina x-xogħol tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Ilqa' mulej jittalbu l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna l-fuq, niżukħal lill-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew mister Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irrodurek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibħu maqtajja tal-Anġlu Qaddisin u ferbir infaħruk u ntennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawietu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tasmawet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tasmawet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-makkijak mulej, xandri bil-fer għonu, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Uradurek ħajra xoġbuk til-għana għawnu dimek biex naqdu. U mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jinna nieħdu sem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Leon 14, l-Isqof ta' Anton, il-Ministri u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar f'ħutna Emanuel, Josephine mal John u Philip li joġbok issejħilhom għal għandek minn id-dinja. Ftakar ukoll f'dawk ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mistier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu ħabrinna li jallu għal mister tagħna. Għallimna nitolbuh biex ir-rida tagħna tkun ħaġa waħda mar-rida tiegħu fuq l-istorja tagħna. Għalhekk bħala wlied nitolbu u ngħidu: missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritin kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kullum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dam ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla mulej Ġesu. Danu Ġesu
Dan hu l-ħarruf Talla li jneħħi l-nubet ta' dinja. Ħejni aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier, l'Ebenu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej, nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma int tajjixna
bil-ġisem u d-dem qaddes ta' ibnek f'din l-Ewkaristija, hekk ukoll tagħtina sem min natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar ta' din iċ-ċelebrazzjoni, nagħmlu talba flimkien il-Madonna ta' Pino. Qegħdin hawnhekk ħafna minna b'intenzjoni partikolari. Flimkien irresqu l-ħtiġijiet tagħna, il-preokkupazzjoni tagħna, il-ferħ tagħna lil Marja. U nħalluha turina li t-triq tal-paċi, tas-serenità, tal-paċi fil-qalb hija dik li ngħidu hawn jien mulej kif qalet hi. Fidi flimkien nitolbu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, il-mirke inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina metin bik, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla u jħariskom il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.